Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Kelinu u Ġorġa Zammit. Llum il-Knisja Eżies tiċċelebra il-festa tal-Apostlu u Evanġelista San Mattew. Il-kelma Evanġelju tfisser aħbar tajba. Mattew għamel minn kollox biex wasslilna din l-aħbar tajba, il-kelma ta' Ġesu. Ija aħna wkoll nitolbuh jenna nilqgħu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tal-mulej. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, nroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla biħnina li ma bħala, oġbok tażel lil San Mattew u minn publikan għamiltlu apostlu tiegħek. Enna bl-eżempju it-talb tiegħu biex aħna wkoll jistħoqilna nimxu warajk u ninaqdu miegħek brabta sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għadem mill-littra ta' San Pawlu Apostlu il-Efesin. Ħuti, inħeġġixkom jien il-priġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontu imsejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu il-xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontu msejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, ma'mudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-kies tad-don ta' Kristu. Huwa dak li ta' il-xuħud li jkunu apostli, lil xuħud profeti, lil xuħud evanġelisti, lil xuħud raja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-Iben Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, mal-art kollha jasal leħenhom. Ismewiet ixandru il-glorja t'Alla, Emil ideħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif flimkien, mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom flimkien, mal-art kollha jasal leħenhom. Alleluja, alleluja, alleluja,
lilek walla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għaddej minn hemm Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi. Kien jismu Mattew. Ejja warajja qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatt għandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u midinbin u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxiepli tiegħu. Meta raw dan, il-Fariżej qalu lid-dixxiepli: għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin li mgħallem tagħkom? U semaħħhom u qal: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Morru mela tagħallmu x'jiġifieri ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. Għax mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Jekk hawn xi ħadd minna li jaħseb li huwa ġust, mhuwiex postu hawn. Għaliex din hija dak li ġara fil-Vanġelu, Ġesu jagħmel l-ikla tiegħu u jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani. Din hi l-Ewkaristija. L-Ewkaristija mhijiex tal-bnedmin ġusti, imma tal-midinbin. Ta' dawk li jafu li dimbu, imma jafu li l-ħnina tal-Alla hija kbira. U allura aħna qegħdin hawn għax aħna fraġli, għax aħna midinba. Tantu hekk li kull quddiesa tibda dejjem billi nistqarru li aħna midinbin. Imma midneb mhux biex nibqa' ankrat fid-dnub tiegħi. Id-dnub tiegħi jrid jenni infittex aktar lil mulej f'ħajti. Araw ftit ir-reazzjoni tan-nies dwar San Mattew u r-reazzjoni ta' Kristu fuq San Mattew. L-ewwel qabel kollox il-Vanġelu jgħidilna huwa għaddej. Ġesu fil-Vanġeli kważi qatt ma jirpreżentawh wieqaf. Imma minn meta ħalla Nażaret, Ġesu dejjem għaddej minn raħal għal ieħor, minn pajjiż għal ieħor, iwassal il-bxara tajba, l-aħbar tal-imħabba ta' Alla, ixandar l-Evanġelju. Dak hu li jfisser Evanġelju, aħbar tajba. U li ma hi l-aħbar it-tajba li għandu bżonn jisma' il-bniedem midneb. Alla jħobbok. Alla lest li jaħfirlek. Basta inti titolbu il-ħnina. U jkompli San Mattew stess u jgħidilna Ġesu ra wieħed bil-qiegħda. Jara. Ġesu ma jarax bl-għajnejn ta' barra, imma jara b'għajnejh u jinfet il-qalb. Infatti il-Mattew li għan-nies ta' żmienu kien wieħed mill-ar. Għal xiex? Għax kien wieħed li jiġbor it-taxxa, għax tiġbor it-taxxa ma jfissirx li int ħażin, imma l-mod ta' kif kienet tinġabar it-taxxa
din kienet tinġabar u kienu jieħdu minn fuq il-poplu 3 darbit aktar mill-li suppost. Għax terz kienu jagħtuh lir-Rumani għax it-taxxa kienet tinġabar li tingħata lil ħakkiema lir-Rumani, l-oħrajn imur fil-but tagħhom. Mela l-ewwel qabel kollox qegħdin jarawhom bħala dawk li qegħdin jisirquhom. It-tieni u aktar minn hekk bħala dawk li huma kompliċi mal-ħaddiema, mal-ħakkiema, mar-Rumani, nies li huma pagani u allura intu wkoll tiġi imniġġes. Ġifieri, meta qed ngħidu il-Pubblikani għalhekk il-Fariżej jattakkawhom lil Ġesu kif int qed tikol mal-għar nies, tpoġġi bil-qiegħda mal-għar nies. Dak kien il-ġudizzju tal-poplu fuq Mattew. Imma l-ġudizzju ta' Ġesu fuq Mattew x'inhu? Ejja warajja. Il-ġudizzju ta' Ġesu fuqek x'inhu? Ejja warajja. Kemm drabi aħna naħsbu li l-mulej għandu xi lista tan-noqqasijiet tagħna u jimmarka kull xi nisbaljaw. Quddiem il-waqat tagħna il-mulej jwieġeb minn hemm ejja warajja, imxi warajja. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja eżies li aħna nintebħu bil-mulej għaddej f'ħajjitna. Sant Westin kien iħobb jirrepeti frażi: nibża mill-mulej għaddej. Mhux għax ibeħżek, imma Sant Westin kien jifhem u jgħid nibża li l-mulej jgħaddi f'ħajti u jien ma narfux u jien ma nintebaħx bih. Jalla aħna wkoll narfu nilqgħu lill-mulej f'ħajjitna. Jew eżies inġeddu l-fidi tagħna u x-xewqa tagħna li nimxu wara l-mulej. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissen mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma qiju mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Anka għalina kull ġurnata tista' tkun il-waqt li fija il-mulej isejħilna kif sejjaħ il-Mattew. Ejjew nitolbuh u ngħidulu: għamel mulej li nisimgħu leħnek. Għamel mulej li nisimgħu leħnek. Għas-saċerdoti sabiex ixandru bil-kelma u bl-eżempju ta' ħajjithom il-ħnina u l-imħabba ta' Alla li jissalvana. Nitolbu: għamel mulej li nisimgħu leħnek. Għal pajjiżna sabiex jafraf jgħix dejjem fil-għaqda u isliem. Nitolbu għal dawk li dbejdu minn Alla biex iħossu li l-mulej Ġesu ġej ifittixhom biex jagħtihom u jurihom il-ħniena tiegħu. Nitolbu għalina l-koll
sabiex nitalmu ma niġġudikawx lil xulxin, iżda niftħu qalbna dejjem għal sejħa tal-Mulej Ġesu. Nitolbu. U Alla li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, għati lilna li ma nwebsux qalbna għal leħen ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li ju imsebbaħ u imbierek, issa u għal dejjem, bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nġeddu it-tifkira ta' San Mattew inresqu quddiemek Mulej it-talbu l-offerti tagħna biex tħares bit-tieba lejn il-Knisja tiegħek li inti qawwejta fil-fidi bil-predikazzjoni tal-Apostli bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inti ried li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil bnedmin xhieda ta' ħajja fis-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira jinfaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Osanna fil-għoli tasbawi. Għaddejs tas-sewint Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxiret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi
nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja tal-dejjem.
nitolbu. Mulej bitqarbina li għamilna ħadna sem bil-ferħ tas-salvazzjoni li ħassam Mattew meta laqa għandu għal-mejda lis-Salvatur. Għatina li dejjem nitqawwew b'dan l-ikel imħija għalina mill-feddej tagħna u li ġie jissejjaħ mhux lill-ġusti iżda lill-midinbin għall-indiema. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kellhom kif tafu Malta tiċċelebra il-festa nazzjonali tal-indipendenza jew għalhekk nitolbu għal pajjiżna billi flimkien inkantaw l-innu Malti. Il di l-artelwa l'om li tatna isima ares mulej kif dejjem intari takar li lila bilo la dawli bi atik bi ralla idden lil min jaħkima Saħħa lil-ħaddim sedda il-għaqda fil-ma altinu islim. Xtieq nfakkar ukoll li għada s-Santwarju ta' Pinu sejrin norganizzaw pellegrinaġġ lejn is-Santwarju tal-Mellieħa fl-okkażjoni tal-125 sena mill-inkoronazzjoni tal-kwadru tax-xbija tal-Madonna. Baqa' xi ftit biljetti min irid jista' jiġborhom sal-lum f'nofsinhar mill-ħanut tas-Santwarju. Nitilqu mal-vapur tal-4:45 ta' filgħaxija u niġu lura mal-vapur tas-7:30. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.